u nkarriga bil-COVID-19. U li ħanati overview ta' miżuri ġodda li ħankunu dwar dan sbat novel coronavirus kifet dawn is-pazjenti bil-COVID-19 ħana mal-appell żgħir hawnhekk lilkom il-ġurnalisti nagħrafet timxu b'mod responsabbli ħafna manka lil min qiegħed jarana u jsegwina minn fuq television u minn fuq il-Facebook jew il-medja soċjali. Żommu kemm jista' jkun mal-aħbarijiet uffiċjali u mal-statements uffiċjali li jkunu ħarġin minn għandna u mid-Dipartiment tas-Saħħa. Il-xnijat li jiġru minn ħin għal ieħor u eventwalment ħafna minnhom jirriżulta li ma jkunux veritiera joħolqu allarm mingħajr ma jkunu din jagħmlu ġid. Aħna il-commitment tagħna mill-bidunet kienu jibqa' li ħankunu trasparenti mhux se nkunu qegħdin nżommu xejn lura dak kollu li jkun qed jiġri ħankunu qegħdin nikkomunikaw magħkom fl-anqas ħin possibbli u b'mod strutturat u b'mod miftuħ. Mela le ma kien hemm ebda mod sa issa illi rriżulta mill-COVID-19 ġewwa pajjiżna. Però iva għandna design każ b'kollox, tafu diġà tnejn minnhom illi fiequ, għandna numru illi kbir illi sejrin tajjeb ħafna, għandna persuna li qed l-ITU u bata stabbli, b'kollox l-isptar għandna mbagħad 27 pazjent bejn Mater Dei u bejn St. Thomas Hospital. Il-komplement ġifieri madwar xi 60 pazjent qegħdin jirkupraw u rikoverati id-dar, ovvjament iżolati u taħt kwarantina u b'kuntatt kontinwu mat-tobba tagħna biex naraw li l-kondizzjoni tagħhom tibqa' waħda stabbli. Bħalma konna nafu mill-bidu kemm għax nafu jevolvu l-epidemiji. Kif ukoll għax stajna naraw nistgħu naraw dak li qed jiġri ġew pajjiżi oħra anke li qed jiġri fi stadji iżjed avvanzati milli qed jiġri f'Malta. Nafu li din l-epidemija ġewwa pajjiżna tkun qiegħda tieħu passi jew stadji differenti. Issa tħallna f'dawn il-ġranet bejn il-bieraħ u llum tħallna ġo stadju ieħor. L-ewwel stadju kien meta ma kienx għad għandna pazjenti bil-COVID ġewwa Malta. It-tieni stadju kien meta l-pazjenti li kellna kienu biss pazjenti importati. It-tielet stadju kien meta kellna pazjenti bil-marda importata u kuntatt pazjenti oħra b'kuntatt dirett u hemmhekk diġà konna bdejna nieħdu l-miżuri li huma skont dak l-istadju. Issa tħallna ġo stadju ieħor fejn beda jkollna numru żgħir limitat imma beda jkollna tixrid fil-komunità. Ġifieri għandna spread lokali jew tixrid lokali ta' dan il-virus. Allura dan huwa stadju ieħor li issa tħallna fih. U għandna l-miżuri kif konna pjanajna mill-bidu illi japplikaw għal dan l-istadju. Pajjiżi oħra qegħdin ġo stadji aktar avvanzati minn dan u għandhom u ħadu miżuri aktar ħorox jew aktar restrittivi milli għandna bżonn nieħdu anke aħna illum. U allura nagħmel l-appell tiegħi ma narawx neċessarjament qed jiġu ġo pajjiżi oħra u naħsbu li bil-forsi applika għal Malta, aħna qegħdin nimxu stadju skont kif turina l-evidenza, skont ix-xjenza, skont kif juri l-istudju kollha tagħna u allura l-miżuri li nkun qiegħed inħabbar issa jien f'isem il-Gvern kollu huma miżuri li huma adattati għall-istadju li qegħdin fih dawn il-ġranet. Sa issa il-miżuri tagħna kienu ta' żewġ tipi. L-ewwel nies mill-bidunet minn xahrejn ilu bdejna naħsbu biex nkunu f'pożizzjoni li nżidu kemm nistgħu il-kapaċità tagħna, ġifieri r-riżorsi tagħna kemm ta' nies mħarġin kif ukoll ta' infrastruttura u equipment biex nkunu nistgħu nagħtu
u nżidu l-kapaċità li nagħtu servizzi tas-saħħa kemm jista' jkun possibbli. Ġifieri aħna għattajna ġimgħat u xhur nirranġaw u nagħmlu tibdil fl-istorijiet tagħna, ndaħlu sistemi ġodda, nġibu equipment, nitrejnjaw in-nies, nġibu l-biss protettiv biex nkunu f'pożizzjoni illi nagħtu kemm nifilħu, kemm nistgħu u neħlqu mad-domanda li nafu li ġejja fuqna ta' każijiet ta' COVID-19. Dak l-istadju għamilnieh, ilna naħdmu fuqu, konna wet mill-ewwel pajjiżi li bdejna naħdmu fuqu għax rajna li dina tista' tiġri u qegħdin f'pożizzjoni tajba u għadna qed inkomplu nżidu il-servizzi li nkunu kapaċi nagħtu jekk ikollna bżonnhom. Fil-ġranet li ġejjin ħanitkellmu magħkom dwar kif qegħdin inżidu it-testing u kif nkunu qegħdin nintroduċu ħabs ġodda għal testing anke ġewwa Għawdex u kif nkunu qegħdin nagħmlu miżuri oħra biex inżidu s-servizzi tagħna jekk ikun il-bżonn. Però mbagħad ħadna numru ta' miżuri oħra illi mela l-ewwel set kien li nżidu s-servizzi kemm nifilħu. It-tieni settu li nikkontrollaw u kemm jista' jkun nżommu baxxa id-domanda illi ħajkollna għal dawn is-servizzi. Dana nħobb ngħidha jien li ndawru tsunami li jista' jiġi fuqna għal ġo xmara li nistgħu nikkontrollaw. Sa issa diġà ħadna numru ta' miżuri biex innaqsu kemm jista' jkun il-kuntatt bejn persuni billi għalaqna l-iskejjel u l-università u l-istituzzjonijiet l-oħra tat-tagħlim, billi waqqafna l-avvenimenti tal-massa, billi għalaqna l-bars, restaurants, gazini, gyms u postijiet oħra fejn nies jintaqgħu b'mod soċjali. Dat nagħmluh għax nafu li l-mikrobu tista' tieħdu biss jekk tintaqa' ma' xi ħadd ieħor li huwa infettiv u tkun viċin tiegħu, jew jekk tmiss xi wiċċ ta' xi ħaġa, xi surface ġifieri ta' xi ħaġa li jkun infettat u mbagħad inti tmiss biċċek. Allura qegħdin inħeġġu n-nies jaħslu dejhom ta' spiss, ingħatfu spiss fejn jkunu qegħdin għal ħinijiet twal u kemm jista' jkun jevitaw kuntatt ma' persuni oħra. Il-miżuri li ħanħabbar issa u għandna tliet sets ta' miżuri jkomplu jagħmluha iżjed juru aktar l-importanza illi kemm jista' jkun nżommu nies il-bogħod minn persuni li jista' jkunu infettati. U issa għandna għalkemm għadha żgħira u għadha fil-bidu tagħha community spread għand indaħ miżuri illi huma indirizzati lejn din il-parti tal-iżvilupp tal-istadji ta' żvilupp tal-epidemija. L-ewwel set ta' miżuri huma illi nħanalqu dawk il-ħwienet kollha illi mhumiex essenzjali, non-essential retail. Ġifieri qed ngħidu ħwienet bħall-huma tal-ħwejjeġ, ta' żraben, tal-basktijiet, tal-hi-fi or sound systems, toys, electronics, household goods, daw tip ta' ħwienet illi mhumiex qegħdin jagħtu servizzi essenzjali. Ħwienet li mhumiex se jkunu affettwati b'din il-miżura huma ħwienet li jipprovdu servizzi ta' ikel, kemm jekk kienu huma supermarkets, kemm jekk kienu huma grocers, greengrocers, bakeries, confectionaries, fishmongers. Għada fil-gazzetta tal-gvern nkunu qegħdin inħabbru dat-tip ta' listi. Ġifieri ħanalqu dawk il-ħwienet u diħa tkun mandatorja, dawk il-ħwienet li qegħdin jipprovdu servizz li mhux essenzjali. Dawn il-ħwienet dawn il-miżuri jitlu fis-seħħ fit-8 ta' filgħodu ta' tnejn ta' għada filgħodu. Fit-8 ta' filgħodu ta' għada jitlu fis-seħħ u jkunu imħabbar fil-gazzetta tal-gvern. Bħalma ġara fil-każijiet tal-kwarantina mandatorja, bħalma ġara fil-każijiet ta' bars u restaurants, gyms, eċetera li żammejna magħluqin, jekk ikun hemm min jikser din il-miżura, sfortunatament se jkun hemm multa ta' 3,000 euro għal kull darba li din il-direttiva jew din il-miżura tiġi ma tkunx osservata. It-tieni set ta' miżuri, l-ewwel set huwa għal non-essential retail. It-tieni miżura huwa non-essential services, ġifieri nkunu qegħdin nwaffqu dawk is-servizzi li mhumiex essenzjali biex innaqsu kemm jista' jkun il-kuntatt tal-persuni f'dawn waqt li kun qegħdin jieħdu dawn is-servizzi bħal rrid infisser non-essential services, affarijiet bħal huma hairdressers, tattooists, beauticians u servizzi oħrajn li ħankunu qegħdin
inħabbru fil-Gazzetta tal-Gvern. Min-naħa l-oħra dawk li ħajibqgħu miftuħin huma servizzi bħalma huma servizzi tal-posta, servizzi li ovvjament li għandhom xaqsmu ma' servizzi mediċi, servizzi li għandhom xaqsmu ma' banek, ma' trasport, u servizzi oħrajn li kifet ħankunu qegħdin inħabbru fil-Gazzetta tal-Gvern. Dawn ukoll, dawn is-servizzi jridu jifqu mit-8 ta' għada fil-għodu. Irrid ngħid mal-non-essential retail, anzi dawk li huma essenzjali li mhumiex se jkunu miftuħin biex nsemmiha għax naf li ħajkun xi mistoqsijiet, il-pet shops ħajibqgħu miftuħin. Ġifieri il-pet shops tal-annimali tagħna ħajibqgħu miftuħin. Mal-ewwel set kien illi ħanalqu non-essential retail, it-tieni set ta' miżuri non-essential services, it-telet settu illi b'effett mit-8 ta' filgħodu ħankunu qegħdin nipprojbixxu kull attività pubblika, public gatherings u public meetings. L-istess nkunu qegħdin noħorġu legal notice fil-Gazzetta tal-Gvern li tiddefinixxi eżatt x'inhuma dawn it-tip ta' laqgħat pubbliċi u wkoll dawn minn għada fil-għodu ħajkunu imwafqa jekk ikun hawn min jikser dawn ir-regoli kemm fejn jidħlu servizzi, kif ukoll fejn jidħol dawn il-laqgħat pubbliċi, l-organizers, jew min ikun qed jagħti servizz, sfortunatament ikollu multa ta' 3,000 euro wkoll. Dawn il-miżuri li qegħdin nagħmlu qegħdin inħabbru llum jitlu fis-seħħ fit-8 ta' filgħodu nerġa' ngħid huma miżuri li huma adattati għall-istadju li qegħdin fih illum. Pajjiżi oħra li waslu fi stadji oħra għamlu miżuri oħra, jekk naslu f'dak l-istadju aħna nkunu allura rridu nagħmlu miżuri oħra wkoll. Qegħdin nagħmlu da kollu biex inħarsu s-saħħa tal-poplu tagħna ta' kull wieħed u waħda minnha u jeħtieġ il-kooperazzjoni ta' kulħadd. Dinha ma tistax, din is-sitwazzjoni li qegħdin fiha ma nistgħux noħorġu minnha jekk ikun biss id-Dipartiment tas-Saħħa, jekk ikun biss il-Gvern, jekk ikunu biss l-entitajiet u l-Ministeri li jieħdu l-azzjonijiet. Għandna bżonn illi kull persuna ġo pajjiż jkun responsabbli minn dak li jagħmel, jibżal saħħtu, jibżal saħħet ta' madwaru u dawk il-miżuri kollha li qegħdin naħabbru. U l-pariri li qegħdin nagħtu. Dawn il-ġranet il-familji kollha Maltin u Għawċin qegħdin jirċievu leaflet id-dar b'informazzjoni uffiċjali mid-Dipartiment tas-Saħħa. Dawn il-pariri kollha għandna nsegwuhom. Naslu dejna ta' spiss, nżommu l-iġene tagħna, nżommu b'saħħitna billi nagħmlu l-eżerċizzju anke ġod-dar tagħna billi niklu tajjeb u niklu affarijiet friski. Billi noqogħdu l-bogħod minn nies oħra jekk m'għandniex verament bżonn ta' kuntatt bejn xulxin. Importanti li nieħdu ħsieb l-anzjani tagħna, l-ewwel nies billi nipproteġuhom u kemm jista' jkun nżommuhom bil-bogħod minn kuntatt soċjali, manka billi nżommu kuntatt magħhom. Importanti naqbdu t-telefon, naqbdu il-mobile, naqbdu il-Skype, jew il-FaceTime, unkellmuhom mill-anzjani tagħna, importanti illi nżommu l-kulħadd jaf illi hemm li aħna nieħdu ssib xulxin. Issa l-mument li naqdu fl-imkien bħala nazzjon din l-epidemija ħanaddu minnha. Aħna qed nippruvaw ntawluha għax iżjed ma ntawluha inqas ikun hemm strain fuq servizzi ta' saħħa tagħna imma ħanaddu minnha. U li ngħaddu minnha wkoll irridu jkollna pajjiż li qed jaħdem u allura l-miżuri li qegħdin nieħdu huma dejjem miżuri li huma adattati għal stadju tal-epidemija li nkunu qegħdin fih. Irrid nagħlaq billi nirringrazzja mhux biss in-nies li hawn fuq din il-mejda miegħi li qegħdin jaħdmu 20 siegħa kuljum jekk mhux iżjed, imma rrid nirringrazzja wkoll l-nies palma huma l-FMS li qegħdin jagħmlu xogħol kbir biex inkunu nistgħu anke niftħu l-ħabs il-ġodda u nagħmlu l-affarijiet li għandna bżonn biex inkomplu nagħtu servizzi tagħna. In-nies tal-engineering u l-mechanical ħaddiema tal-mechanical f'Mata Dej li qegħdin jagħmlu tibdil kbir ġol l-isptar tagħna biex kun jista' jilqa' aktar pazjenti. Imma mbagħad mhux l-inqas it-tobba tal-familja fil-bliet u l-irħula tagħna illi huma fuq il-front line u qed iqumu għall-okkażjoni, l-ispiżjara fil-komunitajiet u n-nies kollha fil-qasam tas-saħħa, fis-CPD, il-Pulizija u l-Armata illi kollha qegħdin jaħdmu bħala nazzjon wieħed u l-ħafna nies illi qegħdin jivvolontarjaw, qegħdin juru l-qalb tajba illi fejn jaraw illi hemm ħtieġa jgħinu n-nies ta' madwarhom, jgħinu
min jiġi minnhom jgħinu anke nies kultant li ma jafux biex bekk din l-epidemija niffaċċjawha u nelbuha bħala nazzjon wieħed. Ħanitlob il-Superintendent tas-Saħħa Pubblika li forsi ttina naqra dettalji issa fuq il-każijiet tal-bieraħ. Il-bieraħ għamilna 276 swabs, allura issa għandna 90 confirmed cases. Din hija l-istrateġija li sports dak l-informazzjoni kollha qegħdin nagħtu biex nippreventjaw din il-kondizzjoni u anke l-miżuri kollha li qed nagħmlu biex innaqsu possibilment ta' firxa u kuntatt ma' nies li huma infettati hija li aħna qegħdin infittxu iktar dawk in-nies li jistgħu jkunu pożittivi ħalli aħna nkun nistgħu niżolawhom, nagħmlu l-contact tracing u npoġġu n-nies f'kwarantina sakemm huma jibqgħux iktar ta' riskju għal ħaddieħor. Infatti aħna nagħmlu l-contact tracing qegħdin naraw li ħafna mill-każijiet li qegħdin insibu propju huma parti mill-contact tracing li qegħdin nagħmlu propju aħna. Minn dawn 17 il-każ ġdid li kellna 10 minnhom li għadhom ikunu qegħdin relatati ma' safar barra. Palma taraw issa iżjed ma jgħaddi żmien dawn iżjed dejjem jibdew jonqsu għaliex issa ingħalqu wkoll il-flights, allura mbagħad aħna l-istrateġija tagħna tibqa' għaddejja biex inkomplu kemm jista' jkun innaqsu dawk il-każijiet ta' trasmissjoni lokali. Knati naqra update qasira dwar dawn il-każijiet ġodda li kienu relatati mas-safar, kellna 2 li huma relatati ma' safar għall-Ingilterra. Tfajla ta' 18-il sena Maltija u raġel ta' 73 sena li huwa Malti. Kellna 2 każijiet oħra li għadhom relatati ma' safar fl-Italja ta' fuq, wieħed raġel Svediż li jgħixaw Malta u għandu 50 sena u raġel Malti ta' 22 sena. Kellna wkoll tifel Ungeriż li jgħixaw Malta li missieru kien mar l-Ungerija u probabbilment kellu kuntatt minn ċertu sintomi ħfief li kellu missieru. Kellna barrani ieħor li jgħixaw Malta minn Finland ta' 24 sena li kien mar Vienna. Kellna raġel Malti ieħor ta' 51 sena li ġie mill-Marokk. U kellna mara Maltija ta' 26 sena li kellha kuntatt ma' persuna oħra li kien diġà konfermat pożittiv qabel li kienet marret il-Belġju. Għandna każ ieħor ta' mara Maltija ta' 46 sena li din ukoll kellha kuntatt ma' persuna li kien konfermat qabel li kien mar il-Ġermanja. U meta għandna mara ta' 55 sena li ma kellha l-ebda storja li sifret, però il-partner tagħha jkollu kuntatt frekwenti ma' turisti, allura din qed nissuspettaw li kienet ukoll travel related. Is-7 każijiet l-oħra kienu kollha fejn ma sibniex li kien hemm konnessjoni ma' safar, allura hemmhekk is-suspettana huwa li kien hemm trasmissjoni lokali ma' persuni oħra li kienu bis-sintomi u allura kien hemm kuntatt qrib magħha. Għandna Malti li huwa healthcare worker li jaħdem Mater Dei ta' 27 sena, persuna ta' nazzjonalità Indjana li jaħdem ma' Malta ta' 42 sena, mara Maltija ta' 33 sena, mara oħra Maltija ta' 53 sena u oħra ta' 60 sena. Kellna wkoll każ ta' 74 sena, raġel ta' 74 sena li wkoll ħareġ pożittiv u ma kienx relatat ma' safar barra. Kellna raġel ieħor li ddaħħal propju l-isptar il-bieraħ pel kundizzjoni tiegħu hija tajba ta' raġel Somali li jgħixaw Malta ilu għaw Malta il-fuq minn 5 snin ta' 28 sena li ddaħħal l-isptar. Bekk bħalma qegħdin taraw aħna għandna l-maġġor parti tal-każijiet minn dawn id-90 każ li huma relatati ma' safar. Però bdejna l-każijiet ta' trasmissjoni lokali u għalhekk hemm l-appelli tagħna biex aħna kemm jista' jkun ma jkollniex kuntatti ma' nies kemm tista' dejjem mal-nies tal-familja tiegħek li huma fil-household tiegħek stess. Għax iżjed ma tkun qiegħed f'kuntatt close ma' nies oħrajn, iżjed hemm ċans li jista' jkun hemm xi ħadd li għandu sintomi ħfief u nafu f'din il-kundizzjoni li meta inti jkollok sintomi li huma ħfief hemmhekk jista' jkollok diġà trasmissjoni. Allura bekk huwa l-aħjar mod li aħna nkun nistgħu kemm jista' jkun innaqsu l-firxa mejn persuna oħra, allura naqsu l-ammont ta' nies li jistgħu jiġu affettwati u bekk aħna naqsu ċans li jistgħu jkun hemm nies li huma aktar friskju bħall-anzjani jew għandhom mart kroniku li jistgħu taqbadhom din il-marda allura jista' jkollhom komplikazzjonijiet jew inkella anke jkollhom bżonn imbagħad jidħlu l-isptar u anke konsegwenzi li huma gravi. Grazzi, Professor Gauci.
Forsi qabel ma nieħdu mistoqsijiet, nitlob il-Dr. Noliet Suppardi biex jitina ftit kliem anke forsi naqra dettal żgħir mingħajr ma nkunu qegħdin nirfsu privatezza ta' ħadd fuq il-kondizzjoni ta' xi pazjenti li għandna f'Mata Dei u anke xi sistemi li qed iddaħħlu biex iżommu l-pazjenti dejjem taħt kontroll. So ovvjament huwa importanti ħafna li daw il-pazjenti jiġu monitored closely u regularly. U bekk ġifieri barra sistemi tas-saħħa li dejjem nużaw, żviluppajna sistemi oħra ta' software pereżempju biex il-kollegi tagħna fl-ITU jkunu jafu pereżempju kemm għandhom bżonn ossiġnu l-pazjenti tagħna li qegħdin fis-sala mingħajr ma huma iżuru personalment dawn il-pazjenti. Allora bekk huma jkunu jistgħu jippreparaw is-sodot u l-ventilators accordingly. Hemm ħafna sistemi ta' software li ġew sviluppati in-house f'dan l-aħħar ġimgħat minn nies tagħna stess li għandhom jgħinuna ħafna biex aħna nkunu ħafna iżgħet effiċjenti fil-kura ta' dawn il-pazjenti. Mela, mistoqsijiet? People are asking, what about deliveries? We can mention essential shops still deliver goods. What about goods that are already paid, maybe with bills? What about professional services like architects, lawyers, accountants, construction? Do those all fall under the branch of non-essential? Jidħlu dawn il-miżuri qegħdin nagħmluhom u issa kif diġà qed ħajkunu qegħdin listed fil-gazzetta tal-Gvern b'mod iżjed dettaljat. Dawn il-miżuri qegħdin nagħmluhom biex innaqsu l-kuntatt speċjalment ta' fejn jkun hemm folol ta' nies. Ġifieri aħna qegħdin naqtaw mhux servizzi ta' home delivery. Fil-fatt jiena semmejt li l-posta hija waħda mis-servizzi li tibqa' taħdem mhux neċessarjament il-posta kif nafuha bħala posta imma anke modi oħra ta' deliveries jibqgħu jaħdmu. Ġifieri iva, home deliveries jibqgħu jaħdmu, servizzi li jkunu one-on-one ħajbqgħu għaddejjin, ix-xogħol fil-pajjiż ħajbqa' jsir, ġifieri n-nies ħajbqgħu jmorru għall-post tax-xogħol. Ovvjament il-parir tagħna li tajna ftit ġranet ilu biex min jista' jaħdem mid-dar biftehim mal-employer tiegħu. Jaħdem mid-dar jibqa' jżomm u nafsu fuq. Imma il-postijiet tax-xogħol ħajbqgħu miftuħin, in-nies ma jibqgħu jmorru għax-xogħol, aħna qegħdin nitkellmu għal dawk l-affarijiet li għandhom x'jaqsmu ma' retail, ġifieri shopping malls iriduhom li jgħalqu, irridu l-ħwienet li ma jipprovdux servizzi essenzjali jgħalqu biex kemm jista' jkun ma jkollniex għal nies li qegħdin imorru u jintaqgħu ma' persuni oħra li jistgħu jkunu effettati u allura bekk kompli tinferex il-virus. I also have a few questions. The first one is, stationers that sell newspapers, will they be able to open? Iva, kif qed ngħid daw ġifieri jekk tridu staqsuni waħda nistgħu nwiġbukom waħda. Imma daw ħajkunu kollha din fil-gazzetta tal-Gvern, imma il-komunikazzjoni hija essenzjali, ġifieri ħwienet li għandhom x'jaqsmu ma' IT, servizzi ta' IT ħajkomplu għaddejjin, servizzi ta' telefonija ħajbqgħu għaddejjin u anke ta' gazzetti ħajbqgħu għaddejjin. And ask for more support to nurses with children. Are you going to do anything on this regard? Mela l-MUMN ftit tal-ġurnet ilu f'waħda mill-ħafna meetings li kellna kienu talbuna biex norganizzaw child care services għal-membri tagħhom, ovvjament aħna stamenni mbagħad għal health care workers kollha. Ġifieri aħna ftaħna minn it-tnejn tal-ġimgħa li għaddiet child care services mit-12 sena l-isfel għal dawk il-ħaddiema kollha li jaħdmu fis-sistema tas-saħħa tagħna. Din issa qegħdin qegħdin nestendu anke għal nies li huma health care workers li jaħdmu fil-komunità, inkluż l-ispiżjara li jaħdmu fil-komunità għax dawk ukoll jridu jagħtu servizz u wkoll dawk in-nies li jaħdmu mal-anzjani. Ġifieri dik it-talba tal-MUMN smajniha u ġexxejna fuqha immedjatament. Mela, ġiex mistoqsijiet jekk jogħġbok. Waħda lill-Ministru Fearne, jekk ma jimpurtax tikkonferma fuq it-tielet set ta' miżuri li diskutejt illum, dak li jkunu projbiti l-laqgħat pubbliċi, dak bi forsi li jkunu organizzati jew pereżempju anke dak li jkunu mbagħad spontanju, bħal pereżempju li kien hemm li qegħdin nipprojbixxu affarijiet li jkunu organizzati. Fil-fatt jiena qed u ħnerġa' niċċara
illi il-fine tapplika għall-organizzatur. Ġifieri mhux hekk inti tmux ħaġa toħodajn. Min jorganizza, issa kemm inti suppost fi kwarantina, mbagħad ovvjament ħatkun weħelt il-financial quarantine. ċfri għadin tkellmu l-affarijiet organizzati, l-ora affarijiet sportivi, ħafna minnhom diġà wafqu ta' daw. Affarijiet kulturali, sportivi, anka biftehim ma' kniża affarijiet reliġjużi illi wafqu. Da ħafna minnhom diġà wafqu, però issa qegħdin nagħmluha b'mod illi huwa tassattiv. Nifhmu li mbagħad ikun hemm servizzi speċjalment servizzi li huma essenzjali illi jkun hemm in-nies qegħdin jikkjujaw għalihom. Hemmhekk aħna qegħdin nitolbu li kulħadd juża joqgħod għall-parjeri tagħna u jżomm id-distanza jista' jkun ta' metru bejn persuna u oħra. U għalhekk ukoll qegħdin nagħlqu dawn l-istabbilimenti u servizzi li mhumiex essenzjali biex dat tip ta' masses ta' nies ma jkunx hemm għalfejn jinġabru. Xtaqt nagħmel referenza speċifika Ministru jekk jogħġbok għal dak li seħħ nhar l-erba' meta kellna jum San Giuseppe u kien hemm numru ta' nies li xorta marru pereżempju ġejna u kien diskuss anke fuq il-medja soċjali isma' dawn nies għalfa qegħdin hemmhekk sort of qegħdin nispiċċaw nagħmlu sitwazzjoni għamilija di ħataqa' taħta jew mbagħad tirreferix għaliha. Nirreferu għal attivitajiet li huma organizzati bħal sports events, tajjeb. Dak huma fidejn l-individwu li jekk irid joħroġ isib post fejn ma jkunx hemm ħafna fullar ta' nies. Dan huwa importanti li insertat ġurnata pubblika hemmhekk tajjeb, forsi ħafna nies ħarġu għall-arja, però irrealizzajna li ħafna nies ħarġu għall-arja, allura spiċċajna f'sitwazzjoni li avolja kellek sitwazzjoni barra, però fatt li kien hemm ħafna nies ma ġenb xulxin li ovvja hemmhekk hemm riskju minn wieħed għal ieħor. Allura hemmhekk aħna din liġi ma tkoprijiex imma qegħdin noqogħdu wkoll fuq in-nies il-ħsieb tagħhom stess li jqogħdu attenti fil-postijiet fejn għandhom imorru. Mistoqsija, jekk kienx hemm aġġornament fuq l-ammont ta' nies li ġew immultati naħabba li kienu kondizzjoni ta' kwarantina. Nistgħu ngħaddulkom l-informazzjoni għaliex dan kuljum qegħdin isiru ħafna ispezzjonijiet fuq kwalinkwa tip ta' kwarantina, nkun nistgħu ngħaddukom aġġornament ukoll tal-inspections li saru anke dawk li nstabu. Aħna m'għandux pjaċir li kun hemm jaqla l-multi, jiġifieri aħna nixtiequ li ma jkollniex għalfejn nagħtu multi għax nifhmu u naħseb illi llum anke meta tisegwina qed jifhimha wkoll li qegħdin nagħmluh biex inħarsu s-saħħa ta' kull wieħed u waħda minna. Tagħna, tan-nimħabbubin tagħna u tal-poplu kollu. Hemm nies li huma iżgħet vulnerabbli minn oħrajn, vera ġifieri l-anzjani, n-nies li għandhom mart kroniku, n-nies li huma qed jieħdu x'tip ta' mediċini, n-nies li forsi kienu morda milux, imma dina tista' taffettwa ħażin il kulħadd. Tista' tkun fl-aqwa tas-saħħa tiegħek tista' taffettwa kulħadd. Ġifieri li qegħdin nagħmluh għal ġid ta' kull wieħed waħda minna. U kull wieħed qed jagħmlu għal ġid tiegħu u tal-maħbubin tiegħu. Ġifieri jiena nixtieq illi u ħanejda ħafna nies qed jikkoperaw, maġġoranzissima qed jikkoperaw li jissemmew il-waħdiet. U mbagħad kultant il-waħdiet jagħmlu l-aħbarijiet. Imma iva nixtieq li l-qas dak il-waħdiet ma jkun hemm. U jekk kulħadd jiġbed l-istess ħabel u joqgħod fuq il-parir li qegħdin nagħtu qegħdin jgħid id-Dipartiment tas-Saħħa, nkunu nistgħu nikkontrollawha din. U nikkontrollawha jfisser li nkunu nistgħu nagħtu l-kura lil kulħadd. Dak hu l-għan tagħna. Il-kull min ikollu bżonn il-kura intuwilu u ma nħallu l-ħadd mingħajr il-kura. Għandi mistoqsijiet għall-Ministru Fearne u għall-Prof Gauci. Dwar is-servizzi mhux essenzjali jinkludu xogħol ta' kostruzzjoni, kux se jitwaqqaf jew le. Kien hemm ukoll sejħa biex sptarijiet privati jittieħdu temporanjament taħt kontroll pubbliku. Reazzjoni tiegħek. Ma l-isptarijiet privati qegħdin naħdmu tajjeb ħafna. Jiena fil-fatt anke meta kont qed insemmi n-numri ta' nies li għandna fl-isptarijiet semmejt is-St. Thomas fejn għandna jidher 13 il-pazjent bħalissa jieħu l-kura, dawn huma COVID patients qed jieħdu l-kura hemmhekk. Qegħdin ukoll diskussjonijiet ma' sptarijiet privati oħrajn biex inkunu nistgħu nieħdu servizzi minn għand dawn l-isptarijiet privati. Fawdex ma' Stewart qed naħdmu tajjeb ħafna. Ġifieri jidher li l-isptarijiet privati mhux biss l-isptarijiet, anke dentisti privati pereżempju qegħdin joffru ħafna servizzi lilna, anke fis-swabbing center pereżempju, it-tobba privati, l-ispiżjara privati. Naħseb illi l-mument kulħadd tara fil-li dan huwa mument illi kulħadd ifittex il-ġid nazzjonali. Maħniex ikollna l-waħdiet qed ikunu dawk li qed jippruvaw jipprofittaw ruhom mis-sitwazzjoni. Ġifieri l-maġġoranza tan-nies qed jarfu s-severità tas-sitwazzjoni u qegħdin jagħmlu x-xogħol tagħhom b'mod patriottiku ħafna.
kostruzzjoni? L-kostruzzjoni at this point mi jista' tieqaf għax nifmu li l-ebda xogħol muħejja, ġifieri aħna qegħdin għada n-nies iridu jmorru għax-xogħol li dawk jaħdmu xorta ma mid-dar dawk li biftehim mal-employer tagħhom iridu qegħdin jaħdmu mid-dar. Ġifieri aħna maħniex qed nwafqu x-xogħol fil-pajjiż, qegħdin nwafqu dawk is-servizzi ta' retail u relatati ma' retail li mhumiex essenzjali. Prof Gauci, f'dan ħajjim għamiltu appell għal klijenti ta' spiżerija bħal Balzan biex joqogħdu kwarantina. U relatives, il-membri familjari ta' dawn il-klijenti għandhom ukoll joqogħdu kwarantina u mistoqsija oħra iż-żieda fin-numri ta' pazjenti li jirriżultaw pożittiv titqies bħala baxxa, medja jew maġla. Fuq il-sitwazzjoni ta' spiżerija partikolari fejn diġà konna semmejna li kien hemm każ, hemmhekk aħna konna għamilna ġal contact tracing ta' dawk in-nies li nafu bihom u għamilna dak l-appell għaliex hemm forsi xi ftit nies li setgħu kienu fl-ispiżerija f'ċertu ħin fejn seta' kien hemm espożizzjoni u dawk in-nies qegħdin ikellmuna biex aħna nagħmlu assessjar ta' kemm seta' kien hemm espożizzjoni. Tajjeb ngħidu wkoll li dawn il-persuni ħin li setaw qattaw fl-ispiżerija probli huwa minimu ħafna biex huma kellhom espożizzjoni u barra minn hekk ukoll ħafna nies li diġà l-ispiżerija kellha dettalji tagħhom speċjalment dawk li marru diġà fil-spiżerija u kellhom diġà pereżempju ġabru ċertu mediċina allura prescriptions setgħu jkunu jafu minn kienu huma diġà wkoll għamlu kuntatt magħhom ħalli jekk ikun sir l-assessment. Però r-riskju huwa minimu ħafna għaliex il-contact time ikun vera baxx. Rispekt tar-rata, aħna din rata li tibda tistennija, però tajjeb ngħidu li aħna wieħed mill-iktar pajjiżi li qegħdin nagħmlu testing hawn Malta, jiġri aħna il-każijiet qegħdin niffittxuhom aħna. Allura r-rata qegħdin nistennewha li tibqa' tiżdied għaliex propju qegħdin nfittxuha. Jien jinkwetawni iżgħet dawk il-każijiet li ma nsibuhomx. Għaliex jekk każ sibnieh, importanti li dan sibnieh iżolajnieh, għamilna l-contact tracing tiegħu, allura l-kull minu possibilment li jista' jkun qed iġordan il-virus inkunu qegħdin nafu bih u nkomplu nsegwu s-sitwazzjoni tiegħu u tikkontenja kemm tista'. Din hija l-istrateġija li naraw li taħdem rakkomandata mill-Aqda Dinjija tas-Saħħa huwa combination mal-strategies kollha li qegħdin nagħmlu l-aħjar fil-containment phase tagħna. Sir Mistoqsijiet Ministru Kirchbach. L-għonet, xtaqt nkun naf, kien hemm xi organizzazzjoni Minister żball il-Civil Society Network li suġġerit li forsi lukandi li hawn forsi bħalissa weqfin jew hekk jeħħawsjaw il-healthcare workers, illum kellna każ ieħor ta' healthcare worker ma nafx fejn kienet jaħdem eżatt u ċirkostanzi imma biex dawn in-nies ma jmorrux lut il-familji tagħhom jekk hux ħataħdmu xi ħaġa f'dan is-sens. U t-tieni għadna qed naraw li l-gran maġġoranza tal-każi huma każi importati. Ma taħsibx forsi kien il-każ li forsi kull awtoritajiet semgħu mis-suġġerimenti li bdew isiru li l-flights ingħalqu qabel minn ftit iktar minn 24 ilu. Mela ħan biġbok. Mela l waħda tal-lukandi u hostels u postijiet oħrajn illi jilqgħu l-sessa ħafna drabi kienu jilqgħu t-turisti u l-istudenti ġifihom da. Aħna ftaħna sejħa jidher li l-ħamis taħna sejħa mill-CPSU li huwa l-procurement wing ta' Dipartiment tas-Saħħa għal dawk l-entitajiet kollha, inklużi lokandi, illi jixtiequ joffru xi servizz lill-healthcare workers. Ġifieri aħna tlabna sejħa biex dinha tkun organizzata mhux ikun hemm xi ħadd li jiktebha fuq Facebook u mbagħad immorru niġu wara eċetera. U dik is-sejħa għadha miftuħa, jiġifieri nerġa' nagħmel hawnhekk dawk il-azzjendi, lukandi, eċetera li jħossu li jistgħu jgħinu il-Departiment tas-Saħħa kellna rispons tajjeb u qegħdin indiru miegħu. Imma nistgħu iżomm konna minn fejn għażlu żed aħjar. Ovvjament irridu jkunu kemm jista' jkun viċin l-istorjiet tagħna u li l-kondizzjonijiet irridu naraw li qegħdin jitlaqgħu. Fejn jidħol nies li ġew minn barra u ġabu l-virus, naqbel miegħek illi fuq il-karta tinstema' illi kieku ma kienx hawn vjaġġar xejn lejn Malta ma kienux jitlu daw il-każijiet. L-għonis impossibbli li talaq il-Malta għal dejjem u ma jiġix katamaran, ma jiġix merkanzija, ma jiġix flights għal dejjem. Ċifrex inti dina nafu li madwar id-dinja tibqa' dejja l-numru ta' xhur. Però anke li kieku għamilnija dik u għamilnija tu għal-ħaġa extent għax katamaran waqafnieh,
il-cruise ships mhux qed jibdu ġewwa l-pajjiżna u issa l-flights għalaqnihom gradwalment u għamilna kwarantina mandatorja minn kmieni u issa magħluqin kollha. Però dawk in-nies li ġew lura u ġabu l-virus kienu prattikament kollha jew Maltin li kienu fuq vakanza u ġew lura, jew nies residenti Malta, ġifieri għandhom il-familja, id-dar, xogħol tagħhom ġew pajjiżna. Ġifieri anke li kieku għalaqna l-flights mill-ewwel ġurnata, dawn nies xorta ridna nġibuhom lura, għax il-Malti ma sax ħallihom barra. Meta l-Italja waqafna l-flights, għamilna flights speċjali biex nġibu residenti Maltini li kienu barra. Meta waqafna l-flights Franza, Spanja, eccetera, għamilna l-istess. U issa wassejna minn qabel li ħanalqu l-flights kollha biex min kellu jiġi ġi. Ministru Stefan Bajada minn One News, apparti dawk li diġà fiqu minn dan għal-virus forsi hemm xi pazjenti oħra li qed fl-aħħar stadju qed juru xi sinjali ta' fejqan? Charles. Mela, l-maġġoranza tal-pazjenti li kellna s'issa għamlu improvement tajjeb, ġifieri ħafna minnhom id-deni niżel u issa nistennew biex nerġgħu nirrepetu t-testijiet biex nikkonfermaw li fiqu kompletament. Meta ngħidu fiqu kompletament, hemm ġiex medu kif tintuna li fiq kompletament jew improvja b'tali mod li niżel id-deni u toħossu tajjeb, allura nistgħu ngħidu fiq. Jew nkella b'mod iżjed xjentifiku jridu nagħmlu t-test tas-swabbing u tal-virus. Mistoqsi oħra forsi insemmejt li qed jittieħdu wkoll xi pazjenti fi sptar privat St. Thomas. Forsi kif qed issegwu lil dawn il-pazjenti għaliex ħassejtu li bżonn għandhom jintbagħtu f'dan l-isptar privat u anke mhux id-dar bħal bosta oħra. Mela aħna qegħdin nużaw u qed nippjanaw li nużaw ir-riżorsi kollha tal-pajjiż. Ġifieri aħna nifhmu li din hija sitwazzjoni li laqtet id-dinja kollha. Kieku laqtet il-Malta biss, aħna nistgħu ngħidu mela ħaniftehmu ma' sptarijiet oħrajn Ewropej u ħajħdulna ftit pazjenti jew ħajjibatulna r-riżorsi tagħhom. Però kulħadd qiegħed juża r-riżorsi tiegħu. Ġifieri aħna nifhmu u fimna minn kmieni illi l-għadija tolqot id-dinja kollha ir-riżorsi li għandna rridu naħdmu bihom. U allura qegħdin nużaw ir-riżorsi kollha tal-pajjiż, inkluż ir-riżorsi li għandna tal-isptarijiet privati. Ġifieri hemmhekk ma' St. Thomas rajna li nkunu nistgħu nieħdu pazjenti bil-COVID minn kmieni u bdejna nagħmlu hekk ma' sptarijiet privati oħrajn qegħdin naħdmu wkoll biex nkunu nistgħu jkollna numru ta' sodot. Mhux biss sodot imma infermiera u nies li jieħdu sib il-pazjenti illi jiġu mal-isptar kollu biex ngħidu hekk. Mr. Fearne, xaqt insaqsik u anka forsi għal Professor Gauci. Rapporti internazzjonali qed jindikaw li jista' jsir ukoll dijanjosi tal-COVID-19 minn sintomi li huma bħal telf fix-xam u t-toma. Fil-verità dawn qed teżaminawhom dil possibilità għandhom ukoll meta tiġu għad-dijanjosi? Aħna bħalma qegħdin taraw kont qed nelenka ħafna mis-sintomi li qiegħed ikollhom tajjeb, ħafna minnhom ikollhom id-deni, però mbagħad ikun hemm minnhom li jkollhom vera sintomi li huma vera ħfief. Allura aħna fejn qed ikollna nies li għandhom suspetti qegħdin ngħidulhom biex ikellmuna u fejn naraw li hemm suspett li seta' kien il-każ hemmhekk nagħmlu t-testijiet. Però wkoll aħna maħniex nieħdu riskju li dawk in-nies li mhumiex daqshekk indikati li għandek tagħmilhom it-test bħal kwalinkwa mart ieħor infettiv aħna ngħidulhom biex joqogħdu ġewwa. Ħalli jekk inti dawk in-nies anke kellhom il-COVID u forsi ma kienx daqshekk indikat, inti hemmhekk tieħu l-miżuri kollha u xorta l-istrateġija tkun effettiva għaliex inti tkun ikkontenjajt is-sitwazzjoni ma jkunx qed iferrix għal ħadd ieħor minħabba li jkun qed joħroġ. Din ġifieri l-indikazzjoni tax-xam u t-tomma ġieli daħlet fil- Aħna nagħmlu test permezz ta' swab li inti hemmhekk tkun tista' tikkonferma li persuna jkun qiegħed iġorr dawn il-viruses fil-grismejn u hemmhekk jiġi konfermat bil-PCR. Permetti li mistoqsija l-Mr. Fearne. Dwar il-proposti speċifiċi tal-MUMN, waħda minnhom hija dwar trasferiment ta' lif li jista' forsi jmur għand xi ħadd li jkun se jieħu ħsieb mit-tifel li jew tifla li qed barra mill-iskola. U l-oħra hija dwar sussidjar ta' taxxa fuq overtime. Daw il-proposti jistgħu jgħinu l-settur tas-saħħa li bħalissa ovvjament jinsab għaddej bil-ħidma tiegħu. Aħna qegħdin f'diskussjoni mhux mal-MUMN biss, imma mal-unions kollha illi mhux biss jaffettwaw jew għandhom membri tagħhom li huma fis-sistema tas-saħħa, imma mal-unions kollha tal-pajjiż għax ovvjament l-epidemija ma affettwax il-pajjiż biss minn aspett ta' saħħa, ma anke minn aspett ekonomiku u soċjali wiesa'. Ġifieri iva qegħdin niddiskutu mal-unions kollha.
talbit speċifiċi li qed issemminti l-MUMN publikatom ftit tal-minuti ilu biex ngħidu hekk. Naf li għadha hemm laqgħa oħra mal-MUMN bħalma hemm laqgħat oħrajn mal-unions l-oħra kollha. Ġifieri aħna niftehmu mal-unions kollha fejn nistgħu fejn naraw li huwa taġid għall-membri tagħhom fuq kollox li huwa taġid għall-pazjenti tagħna. F'dan il-moment huwa essenzjali illi l-nies tas-saħħa li jagħtu servizzi tas-saħħa nipproteġuhom kemm nistgħu. Ma jistax ikollna ħaddiema tagħna illi jimirdu għax maħniex qed nipproteġuhom għax importantissimu illi daw jibqgħu jagħtu servizz. Il-prediction hi illi ħajkonna bżonn ħafna servizz minn għandhom dawn in-nies. Ġifieri dawn huma nies illi qed jagħmlu xogħol kbir, nifhmuhom, ħafna minnhom kważi kollha jagħmlu b'dedikazzjoni kbira u allura iva huwa faċli għalina illi l-miżuri, ħafna mill-miżuri li qegħdin jitolbuna l-unions, il-MEM, l-UHM, German Workers Union u l-MUMN, speċjalment fejn jidħol is-saħħa tal-ħaddiema tagħna nilqgħu anzi ħafna drabi nkunu proattivi aħna u nagħmluhom għall-ewwel. Naħseb fuq din nirringrazzjakom ħafna u nixtieqilkom il-kumpliment tal-ġurnata tajba. Nibqgħu vigilanti għal dak li jħorġu il-mezzi tax-xandir tagħna, il-Supredent tas-Saħħa Pubblika u t-tim tagħha u nerġa' nagħmel appell ejja nżommu mal-fatti kif joħorġu u mhux mal-ixnieqat li jiġru minn ħin għal ieħor. Nirringrazzjakom ħafna.